Musa tittieħed l-ebda deċiżjoni dwar il-klieb involuti fil-każ tal-mewt ta' anzjana fl-Imsida it-tnejn qabel ma ssir l-awtopsja fuq il-kadavru tal-mara. Eventwalment id-deċiżjoni li għandha tittieħed dwarhom se tkun f'idejn il-qorti. Hekk qal ma' News id-direttur tal-Ħarsien tal-Annimali Mill-Montebello li spjega wkoll li bħalissa l-klieb qed jiġu mħarsa minn professjonisti mid-Dipartiment stess sakemm ikun hemm żvilupp ieħor fil-każ. L-att dwar iż-żamma u l-ħarsien tal-annimali li ġie rivedut fl-2018 jagħti l-kontroll assolut taż-żamma tal-kelb lis-sid mill-post ta' fejn jinżamm, kif jitħarreġ u anke li jieħu ħsieb li l-kelb ma jkunx ta' periklu għal annimali oħra jew saħansitra għal bnedmin. Montebello spjega ma' News li n-nuqqas ta' dan jitqies bħala reat kriminali u s-sid ikun soġġett għal proċeduri skont il-liġi. Il-liġi tistipula wkoll x'isien irid ikollu l-post fejn il-kelb ikun qed jinżamm. Id-direttur għall-Ħarsien tal-Annimali kien ċar meta spjega li fl-aħħar mill-aħħar is-sid huwa fil-kontroll totali tal-kelb li qed irabbi, inkluż ma' min jiġi f'kuntatt l-istess annimal. F'pajjiżna fl-aħħar snin kien hemm rapporti simili ta' klieb hekk imsejħa perikolużi li għal xi raġuni tħallew fil-pubbliku bla supervizjoni. Każ prominenti kien kelb tar-razza Dogo Argentino li attakka mara ta' 70 sena fl-Imsida. F'dan il-każ partikolari, is-sid kien ingħata sentenza sospiża ta' ħabs. Issa, spjega Montebello, iż-żewġ pitbulls involuti fl-inċident ta' tnejn fl-Imsida fejn anzjana ta' 94 sena u kelb ieħor tilfu ħajjithom qed jinżammu f'post siguru xieraq fid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali kif in il-prassi. La darba ssir l-awtopsja fuq il-vittma u tkun ċara il-kawża tal-mewt jittieħdu l-passi illi hemm bżonn. Fi kliem Montebello, il-futur ta' dawn iż-żewġ iklieb f'dan il-każ huwa kollu kemm hu f'idejn il-qorti anki jekk l-awtopsja tal-vittma tindika li l-gidma tal-kelb fuqha ma kinitx fatali. Brabta mal-istess każ, l-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandonati allegat fuq il-midja soċjali li kien hemm aktar minn 10 iklieb fid-dar privata u talbet għal spjegazzjoni dwar jekk kienx hemm illegalitajiet oħra fil-konfront tagħhom. Ġie rrappurtat ukoll illi l-Animal Welfare ġiet imsejħa diversi drabi biex tieħu passi kontra raġel li allegatament kien jammar klieb tar-razza pitbull u kien iżommhom f'kundizzjoni miżra f'gaġeġ żgħar fuq il-bejt. Jidher ukoll li anke l-Pulizija rċiviet diversi rapporti dwar l-inbiħ eċċessiv tal-klieb li probabbilment kien isir frott il-kundizzjonijiet ħżiena li ġie allegat illi jgħixu fihom.